Middera marret lek l-arja Lewis. Xsibt li għadi ġija u tik mandani x'namel. Dalla dura ġew ħebbo għal Brian. Kienet Eliza li salvatu. Jien se nkun hawnhekk. Dejja. Din hija l-aħħar karta li nistgħu nilagħmu biex forsi nikkonvinċuha tikkopera magħna. Jeħtieġ li nikol tilba l-fiduċja t'Evril. Tom biex mara m'hemm li hija kokkodrilli. Il-priorità hija dak il-każ li seħħ 16-il sanilu. Se nimmissi hawnhekk.